Xogħlijiet mingħajr il-permessi meħtieġa li għamlet l-Aġenzija tal-Gvern Infrastructure Malta waslu biex il-poplu se jkollu jħallas aktar minn 62,000 euro f'multi. Dan wara li 50 xhur l-Aġenzija nstabet ħatja darbtejn u għalhekk issa se jkollu jħallas il-poplu. Fawissu li għadda Infrastructure Malta ġiet immultata 42,454 euro tal-li bdiet xogħlijiet ta' twessieħ fit-triq tal-Balal mingħajr ma lanqas biss kienu ħarġu l-permessi. U fit-tieni każ il-multajiet ta' 20,107 euro tal-li bdiet twettaq il-proċess ta' twessieħ fil-junction ta' Ħalfarruġ ukoll mingħajr ma kellha l-permessi meħtieġa. Il-ġurnal The Times of Malta rrapporta li fil-każ ta' Ħalfarruġ l-applikazzjoni għas-sanzjonar saret bħala parti mit-tieni fażi tal-proġett u għalkemm l-applikazzjoni għal dan il-proġett għadha pendenti qed ikun issuġġerit li l-proġett ma jitkomplix sakemm ma jkunx hemm l-approvazzjoni tal-case officer tal-awtorità tal-ippjanar. Iżda mill-aspett ambjentali, il-case officer qal li l-akbar tħassib u t-teħid tal-art agrikola biex tiżdied art li eventwalment tinbena.